Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern se jibqa' miexi bil-prinċipju li adotta tul il-pandemija li jwieżen kull fejn hu possibbli. Il-Prim Ministru sostna li se jibqa' jkun sensittiv quddiem ir-realtajiet tal-inflazzjoni meta kemm mistoqsi mill-ġurnalisti. Ma mbagħad xorta tibqa' hemm realtajiet ta' żieda fi prezz tal-ikel dawk huma realtajiet illi rridu nibqgħu sensittivi lejn il-poplu u kull fejn aħna nistgħu nwiżnu l-poplu se nibqgħu nimxu bl-istess prinċipju li mxejna bih sa minn Marzu 2020 li nwiżnu kull fejn possibbli lill-familji tagħna kif ukoll lin-negozji tagħna. Il-Prim Ministru fakkar li l-Gvern qatt ma qal li l-għoli tal-ħajja huwa perċezzjoni. Irrimarka kif il-Gvern diġà terażżan l-inflazzjoni f'ċertu setturi bħal dak tal-enerġija billi l-prezzijiet tal-elettriku u l-fuels baqgħu stabbli. L-inżammu stabbli tfisser li molowx, spjega l-Prim Ministru li qal kif pajjiżi ġirien oħra fl-Ewropa il-prezzijiet tal-fuel splodew il fuq. Kont Brussel ftit tal-ġimgħat ilu għall-Kunsill Ewropew, il-prezz tad-diesel huwa 50 ċenteżmu l-litru ogħla minn dak f'pajjiżna. Pajjiżna għandu l-orħos diesel fiż-żona euro. Pajjiżna għandu l-orħos prezz ta' kurrent elettriku fiż-żona euro. Allura dawk iva huma kollha miżuri li kieku ma sarux l-inflazzjoni f'pajjiżna verament kienet tisplodi l fuq. Il-Prim Ministru spjega li l-orħos prezz tal-fuel f'Malta kien possibbli minħabba l-interventi tal-Gvern. Dr. Robert Abela fakkar ukoll f'interventi oħra li għamel il-Gvern dak li ma żiedx it-taxxi.